Nhar is-Sibt li ġej għall-ewwel darba fl-istorja il-pulizija ser jinżlu fit-toroq f'mixja ta' solidarjetà wara l-aggressjoni fil-konfront tal-kuntistabbli Simon Xkembri. Kemm il-Police Officers Union, il-Malta Police Association u l-Marpo, l-Assoċjazzjoni ta' Pulizija Irtirati, se jkunu qed jorganizzaw din il-mixja bl-iskop li tintwera solidarjetà mal-membri tal-Korp tal-Pulizija. Fi stqarrija l-Korp tal-Pulizija talab sabiex tkun rispettata l-privatezza tal-kuntistabbli Simon Xkembri li għadu fit-taqsima tal-kura intensiva jirkupra mill-inċident li dwaru tressaq il-qorti akkużat b'attentat taqtil żagħżugħ ta' 17-il sena. Intant fi stqarrija separata il-Partit Nazzjonalista iddeplora l-kummenti tal-membru tal-Parlament Ewropew Laburista Marlene Mizzi illi qed tippolitiċizza l-inċident li huwa riżultat ta' qatt kotard ta' persuna li ġiet arrestata. F'dan il-mument il-Partit Nazzjonalista mill-ġdid jerġa' jisprimi solidarjetà ma' Simon Xkembri u l-familja tiegħu kif ukoll mal-membri kollha fil-Korp tal-Pulizija li ta' kuljum jissugraw ħajjithom sabiex jiddefendu liċ-ċittadini onesti mill-kriminali.